Is-sibt filgħodu l-eżorċista Patri Elija Vella mill-Ordni Franġiskan Konventwali ingħata l-aħħar tislima f'Raħal Twelidu, San Pawl il-Baħar, fil-Knisja Parrokjali ta' Marija Addolorata, parroċċa li tagħha serva bħala kappillan. Kmieni filgħodu il-patrit inġabru għal mument ta' talb mal-komunità parrokjali ta' San Pawl il-Baħar fil-kappella tal-Kurċifiss, fejn il-katavru tas saċerdot ta' 81 sena kien espost għal qima ta' dawk li żaruh. Biex imbagħad għal-ħabta ta' 9 saret qudiesa preżenti katavere iċċelebrata mill-Arċisqof Charles Scicluna flimkien ma' qatt kbir ta' saċerdoti fosthom il-Fraternità Franġiskana Konventwali. Fl-omelija tiegħu il-Provinċjal tal-Ordni Patri Colin Sammut stqar li fil-waqt li dan huwa mument ta' niket huwa mument ta' ferħ ukoll għaliex f'ħajjet kull min kien preżenti huma ltaqgħu ma' bniedem li f'ħajtu kien kapaċi jifhem x'inhi l-umanità. Differenza bejna u bejnu hi illi hu ħada tassew bis-serjetà u refa' r-responsabilità biex din ix-xitla tal-fidi jieħu ħsiebha sakemm tikber u ssir dik is-siġra u tifrex il-frejj tagħha fejn jistkennu ħafna nies. Għalkemm għamel ċelebrazzjonijiet kbar f'Malta madwar id-dinja u bekk kellu biex jitkabbar, il-provinċjal stqar kif Patri Elija dejjem qatt pass lura għax fehem il-kobor t'Alla meta Alla sejjaħlu għal ħajja Franġiskana u dik saċerdotali. Elija kellu għajnejh miftuħin beraħ għas-sofferenza tan-nies, għad-batija illi kienu jgħaddu minnha, għal preġudizzji illi kienu jgħixu. U kien jimxi ma' kulħadd. U kien jimxi ma' kulħadd għaliex kien jara lill-Alla l-imbierek fihom. Il-vojt li se jħalli mhux se jkun vojt imma ħajkun mimli bil-memorji u b'dak it-tagħlim u l-lezzjonijiet sbieħ illi tagħna. Fis-sempliċità tiegħu, Patri Colin Sammut fakkar kif Patri Elija kien umli u kien jara ħaddem il-lingwa tal-umanità permezz tad-don tal-isna li kien jaf jitkellem fosthom il-Malti, it-Taljan u l-Ingliż. Kull min mexa miegħu jaf illi ma kienx jitkellem minn rasu, jaf kemm kien jisma' b'attenzjoni, jaf illi kull min kellu l-attenzjoni kollha tiegħu. U meta jitkellem lura, mhux tant konna nisimgħu il-leħen tiegħu imma lill-Alla jkellimna. Xhieda ta' kemm Patri Elija għamel tanġid u kien maħbub kienet il-miġema kbira ta' nies fosthom tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalaxxoni, deputati u kunsilliera li ħonqu kull rokna tal-Knisja u tsuntir biex imbagħad wara l-funeral it-tebut intrefa' mill-Patrit Franġiskani Konventwali fost l-oħrajn biex sar korteo funebri bis-sem tal-Banda San Pawl tal-istess Raħal lejn iċ-ċimiterju tal-parroċċa biex saret id-difna. Vella kien magħruf kemm lokalment kif ukoll lil min xtutna għal pritki tiegħu fejn kemm il-darba kien mistieden minn diversi isqfijiet biex jindirizza diversi konferenzi barra minn Malta bħala espert fl-okkult, l-ispiritiżmu u s-sanatiżmu. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jgħid li Patri Elija għamel ħafna ġid man-nies u ta' dan nibqgħu grati. Huwa kien ukoll meqjus bħala counselor eċċellenti u kien imexxi sigħat twal ta' talb f'dawk magħrufa bħala Healing Masses.